Permezz ta' investiment ta' 4 miljun euro se jkun qed jingħata lura l-pont magħruf bħala l-Pont tax-Xelf bil-Żebbuġa lir-residenti kollha ta' din il-lokalità. Dan il-pont kien parti mill-impjant tal-31 ta' Marzu li fix-xhur li għaddew ingħalaq sabiex jagħti aktar nifs nadif għar-residenti. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli b'sodisfazzjon ħabbret li dan il-pont issa se jkun żona pedonali b'numru ta' faċilitajiet anke bi spazju għall-għawwiema. Hija spjegat kif dan l-investiment huwa parti minn ħidma akbar sabiex il-Gvern jagħti lura spazji lir-residenti. Bdejna mal-ewwel mill-Pont tax-Xell li huwa landmark għan-nies ta' Birżebbuġa u tal-madwar li kien għal diversi snin jintuża biex jitrasporta il-fuel minn vapuri għal ġol-impjant tal-ħażna tal-fuel u li issa rridu naraw li jkun miftuħ għall pubbliku b'mod innovattiv u b'mod isbaħ biex in-nies ta' Birżebbuġa u l-madwar ikunu jistgħu jużawh. Għal dan il-proġett se tkun qed titneħħa l-infrastruttura li għandha x'taqsam mal-fuel u wara dan se tkun qed tinbena struttura ġdida sabiex issir iż-żona pedonali. Il-Perit Sean Buttigieg spjega kif minkejja din il-kostruzzjoni dan kollu se jkun qed isir bl-ambjent fiċ-ċentru ta' kollox. Tajjeb li nsemmu li għalkemm huwa proġett imdaqqas il-metodu ta' kostruzzjoni u assembly huwa wieħed sostenibbli immens għax il-partijiet tal-proposta ħejġu bibnija post adattat u mbagħad kemm jiġi u jintrama on-site. Ovvjament dan ħajkollu impatt pożittiv fuq l-ambjent u l-ħajja ta' kuljum fil-madwar.